Alexia Vella nħatret bħala l-kap eżekuttiv il-ġdid tal-Jobs Plus. Hija se tkun qed tieħu post Clyde Caruana li ftit tax-xhur ilu nħatar bħala l-kap tas-Segretarjat tal-Prim Ministru. Is-Sur Caruana ser ikollu rwol fih dan din l-entità hekk kif aċċetta kariga mhux eżekuttiva. F'kummenti ma' dan l-istazzjoni il-kap eżekuttiv ta' Jobs Plus Alexia Vella qalet li l-ewwel impenn tagħha huwa l-effett tal-coronavirus fuq is-suq tax-xogħol f'pajjiżna. Bil-Gvern ħabbar qatt ta' miżuri sabiex jgħinli min iħaddem u ma jintiliflux l-impjeg kif ukoll se jħallas paga ta' 800 euro fix-xahar lil madwar 60,000 ħaddiem li jaħdmu fuq sma li ntlaqtu l-aktar mill-imxija tal-coronavirus. L-impatt tal-COVID f'din is-sitwazzjoni li għaddejjin minnha bħalissa tippreżentalna sfidi u realtajiet ġodda. L-ewwel priorità tal-Jobs Plus se tkun li neqpaw fuq quddiem biex nofru l-assistenza tagħna. Il-kap eżekuttiv stqarret li l-istaff tal-Jobs Plus ser ikollu rwol importanti ħafna fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin sabiex jassisti l-ħaddiema Maltin f'dan il-perjodu diffiċli kawża tal-imxija tal-coronavirus. L-istaff diġà jaddatta r-realtajiet anke ta' kif sirna noperaw b'mod remot u jagħtu l-almu tagħhom u joffru l-aħjar servizz li nistgħu f'dan il-mument. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.